Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Illum sejrin nagħmlu l-Qudiesa tal-Madonna taħt it-titlu Sultana tal-Paċi. Tweldinna tifel ingħatanna iben u jsemmuh il-Prinċep Taslim. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb. Ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Namlu l-eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra sinċira lill-Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bil-ikbar ħtijatijaj. Għalek nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-mejjed Sofi Korser. U Alla permess tal-Ibn il-waħdini tiegħek rittati jislim u l-paċi lill-bnedmin bl-interċessjoni tal-Verġna Mqazza Marija għatina l-għeda u l-paċi fi żminijietna sabiex inkunu familja waħda fis-slim dejjem maqudin flimkien fl-imħabba ta' aħwa bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix fi saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej Alla ħal il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Edem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Meta Alla ħalaq l-art bis-sema, meta kien għad ma hemm ebda xitla tar-raba fuq l-art, meta ebda ħaxix tar-raba ma kien għadu nibet, għax il-mulej Alla kien għadu ma bagħad xita fuq l-art, u l-bniedem ma kienx hemm biex jaħdem l-art, minkejja l-ilma tila mill-art li seta' jsaqqi l-wiċċ kollu tal-art, il-mulej Alla sawwar il-bniedem mit-trab tal-art u nefaħlu fi mnifsejh. U nifaħlu fi mnissejħ nifsi l-ħajja, u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U il-mulej Alla ħawwel ġnien fl-Eden, in-naħa tal-vant, u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawwar. U il-mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn, u bnina l-ikel, u s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien, u s-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin. U il-mulej Alla ħal il-bniedem u qiegħdu fil-ġnien tal-Eden biex jaħdmu u jħarsu. U il-mulej Alla ordna lill-bniedem u qallu: mis-siġar kollha tal-ġnien tista' tikol, imma mis-siġra tat-tarif it-tajjeb u l-ħażin la tikolx minnha, għax dakinhar li tikol minnha żgur li tmut. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu birek roħ tiegħi il-mulej. Birek roħ tiegħi il-mulej. Mulej Alla tiegħi, inti kbir bil-bosta, bis-seb u l-ġmiel inti mlibbes, bid-dawl bħal-mantell inti imkebbeb flimkien, birek roħ tiegħi il-mulej. Minnek jistennew il-ħlejjaq kollha li tagħtihom ikilhom f'waqtu. Inti tagħtihom u huma jiġbru, tiftaħ idejk u jiġbok bil-ġid flimkien birek roħ tiegħi il-mulej. Jekk teħdilhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, ma li tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek roħ tiegħi il-mulej. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja.
il-kelma tiegħek hi l-verità. Għaddisna permezz tal-verità. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu reġa' sejjaħ lin-nies lejh u qalilhom: isimgħuni intom ilkoll u ifhmuni. M'hemm xejn minn barra li meta jidħol fil-bniedem itebbew. Imma dak li joħroġ minn ġol bniedem, dak huwa li jtebba lill-bniedem. Meta ħalla n-nies u daħal id-dar, id-dixxipli tiegħu staqsew fuq il-parabola. U Ġesu qalilhom: intom ilkoll daqshekk bla moħħ ma tifhmux li xejn ma jista' jtebba lill-bniedem minn dak li jidħol ġo fih minn barra, la darba dan mhux fil-qalb imur imma fl-istonku biex imbagħad jintrema fil-ħofra. B'hekk wera li l-ikel kollu huwa safi. U Ġesu qalilhom: dak li joħroġ minn ġol bniedem, dak huwa li jtebba lill-bniedem, għax minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibiet ħżiena, iż-żina, is-serq, il-qtil, l-adulterju, ir-reba, il-ħażen, il-qerq, il-libertinaġġ, l-lejra, il-malafama, is-supervja u l-bluwa. Dan ħażel kollu minn ġewwa joħroġ u dak hu li jtebba lill-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu sib qasir. Mela eżis fis-silta tal-lum Ġesu jagħti lista tad-dnubiet li hu jorbothom ma' dak li hemm fil-qalb tal-bniedem. U l-ewwel fil-lista qiegħed il-ħsibijiet ħżiena. Għaliex? Għaliex kollox jitnissel mill-ħsieb tagħna, frabta mal-qalb tagħna. U allura dan ikun l-ewwel pass tal-ingann tax-xitan f'ħajjitna, meta jipperswadina li l-ħsibijiet ħżiena tiegħu biex imbagħad mill-ħsieb ngħaddu għall-emil espress f'dak li għadna kif rajna fil-Vanġelu. U dawk huma li jtebbew il-bniedem. U Ġesu għalinna espressament anke fil-Vanġelu. X'qalinna? Għalinna illi għax minn ġewwa il-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibiet ħżiena. Mill-qalb tal-bniedem toħroġ iż-żina, is-serq, il-qtil. Minn ġo qalb il-bniedem joħroġ l-adulterju, ir-reba jew il-ħażen. U mill-qalb tal-bniedem jista' joħroġ il-libertinaġġ, toħroġ lejra, toħroġ il-malafama, is-supervja u l-bluwa. Eżis, dawn kollu huma l-inganni tax-xitan. Jiġifieri nafu bihom dawn. U jekk kemm il-darba aħna ma noqgħodux attenti, faċli x-xitan jitħaq bina, jurina l-affarijiet sbieħ fil-bidu, imma x'in jaqbadna ikun qabadna. U għalhekk ridu nqogħdu attenti. Inħallu din is-silta eżis isservi bħal mera għalina biex naraw lilna nfusna kif aħna tassew. Issa jiena kif sejr nirbaħ dawna it-tentazzjonijiet kollha li toffri lid-dinja u dak li joffri lix-xitan. Jekk inkun marbut ma' Alla, jekk jiena nkun ħabib ma' Alla, ibqgħu ċerti il-weħidna maħniex ħanirbħu, imma bil-grazzja tal-Alla żgur u bir-rieda tajba tagħna jirnexxielna li dak li qalilna Ġesu il-ħażen kollu ta' madwarna nistgħu nirbħuh
mhux impossibbli, possibbli. U għalhekk aħna rridu noqogħdu attenti kemm jista' jkun. U nitolbuh li Ġesu ngħidulu, mulej, jien għandi bżonnok. U jekk ngħidu 10 darbiet kuljum, ma jkunx biżżejjed, għax dejjem għandna bżonnu l-mulej, kull sekonda li tgħaddi minn fuqna. U l-mulej iħobbna, il-mulej jismana, u l-mulej ukoll jagħtina dak il-kuraġġ u l-qawwa biex nelbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej bil-wieqfa. Il-mulej Ġesu jurina t-triq li teħlisna skont kemm ikonna qalb nadifa u miftuħa l-Ispiritu Santu li jaħdem fina bla eda. Nitolbu għalhekk u ngħidu, ġedded ġewwa fina qalb safja. ġedded ġewwa fina sabiex is-saċerdoti jħeġġu lill-fidili għal aktar impenn Kristjan fil-Knisja fis-soċjetà u jgħinuhom fin-nuqqas ta' ħila tagħhom nitolbu. Sabiex dawk li għandhom is-seta fid-dinja jeżerċitawha fil-biża' tal-mulej li tiftaħ il-qalb ta' għall-oħrajn nitolbu. Għal familji bla saqaf tingħatalhom dar xirqa fejn joqogħdu nitolbu. Sabiex aħna l-koll qabel ma niġġudikaw lill-oħrajn inħarsu ġewwa fina u nnatfu lil qalbna minn kull ħażen nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba tagħna. O Alla li tant tħobb il-poplu tiegħek u teħilsu mill kull jasar, ħares lejn it-talba ta' wliedek sabiex ħilsa minn kull ħażin jaqduk b'qalb safja bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej neħżoniti, widnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna mnatu ġieħ lill-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tpattija għal ħtijietna u nitolbuk biex fil-hemm tagħna inti tagħti d-don tal-għaqda u slim lill-familja kollha tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuh ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien roddulek ħajr u nollu bit-tifħir xieraq lill-kobor tiegħek f'din iċ-ċelebrazzjoni tal-Verġni Mqazza Marija. Din hija l-qaddejja li tiegħek li laqgħet it-tħabbira minn fom l-Arkanġlu Gabriel u nislet fil-ġuf safi tagħha
il-prinċep ta' slim Ġesu Kristu ibnek sidna. Din hija diklom li frabta sħiħa marrida ta' Alla waqfet qalbina ħdejn is-salib meta minn fuq ibnek bid-dem tiegħu ġab is-slim fil-ħolqien kollu għas-salvazzjoni tagħna. Din hija d-dixxiplu ta' Kristu li talmet tħobb is-slim u msieħba qalb waħda fit-talb mal-apostli ħerqana talbet tal-miġja tal-Ispiritu Santu tal-għaqda u slim tal-imħabba u lena imwiet mill-missier. U għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bl-għajda Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadurak. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġraddi l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu jxorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Danu l-misteru tal-fidi u l-mulej u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej kull irkoppa temile kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fil-qaddej tiegħek Sophie Corser. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk
بجزو كريستو ابنك. بكريستو ما كريستو وفي كريستو جناتا ليلك alla missir li tista' kollox flimkien ma l-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. خبزنا دا كل يوم اتينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بخل ما نغفر للمنوها تيالينا لا تدخلنيش في التجريب ازد اهلسنا من الدني اهلسنا طلبك مولاي من كل دني اتينا في التيبة والهنين تيك الباتش في زميننا باش نكونوا خلصة دايم من الذنوب ومحارسة من كل انكبيت اخنا ونستناو ونتماو إلينا بالمجيا tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan huwa Kristu, il-prinċep tal-paċi. Ħennin dawk li jersqu lejh u jirċevuh mulej ma jistħoqlix li tidħol tagħti is-saf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. If tu mal compera Cristo
Bil-biqfa ngħidu tleta familjiet il-Madonna ta' Pinu biex tagħtina l-għajnuna u teħlisna minn xi disgrazzja tar-ruħ bil-ġisem. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Nixtieq nagħmlilkom appell urġenti bħalissa f'dawn il-ġranet il-koll smajna bit-terremot li laqat it-Turkija u s-Sirja. U għalhekk fil-heliport ix-Xewkija hemm container biex qegħdin jitolbuna biex kull min għandu xi kutri jew ġgieget ħwejjeġ tax-xitwa immorru u neħduhom hemmhekk mill-aktar fis possibbli biex kif jimtela dan il-container jintbagħat malajr. Hemm bżonn urġenti ta' kutri u ħwejjeġ tax-xitwa. Grazzi. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba biex bis-saħħa tqarbina li għamilna bil-ġisem u d-dem ta' ibnek il-waħdini f'din it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija Sultana tal-Paċi. Infittxu li nġibu l-qoddim fostna dak għaslim li ħallilna Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kum. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nula li zbaħanja bil-fer taqlub safin, Marija mħanina min qalbna mitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.